fid-9 ta' Marzu l-għażla tal-elettorat se tkun għażla mibnija fuq min jista' joffri l-aħjar futur garantit għall-familji tagħna. U jiena m'għandix dubju li dan il-futur jista' jagħtih biss il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista magħmul minn din lista ta' kandidati illi resqu qudiemkom u li ser ikunu huma l-ambaxxaturi tal-Partit Nazzjonalista fost l-elettorat tagħna. Pajjiż li jkollu fost l-inqas rata ta' qatt fis-27 pajjiż kollu jew iżjed jekk tikber l-Unjoni Ewropea sa 5 snin oħra. Irrid li Għawdex jieqpa' ġojjell għall-Partit Nazzjonalista u għal pajjiżna li jieqpa' fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna. Bil-proposta tagħna ta' tariffa irħas għal ħinijiet ta' bil-lejl li jibdew mill-10 ta' bil-lejl u jibqgħu sejrin sa' 6 ta' filgħodu, il-fabbriki li jaħdmu bil-lejl sa jieħdu vantaġġ kbir għax-xogħol biex noħolqu x-xogħol, biex nipproteġu x-xogħol, biex nibqgħu kompetittivi. Aħna ser nagħtu voucher lil familji ġenituri mhux biss dawk li jaħdmu full time, dak il-proposta ta' ħaddieħor. Aħna sa nagħtu l-voucher lil min jaħdem full time, lil min jaħdem part time, lil min hu bir-reduced hours u lil min hu bil-flexi time ħalli ngħinuhom jisibu il-bilanċ bejn trobbija u x-xogħol. Aħna nħarsu l-qudiem u l-qudiem tfisser li dan għodda li f'pajjiżna ser ikun investiment għal ġid tat-tfal tagħkom.